O Madonna tad-Duluri, l-oħrajn ġew u bid-deb għamlu l-żgħar u fil-ħaġar sawru għal-żgħar. Jiena biss kont il-barra mingħajr il-bart u d-deb filani jiena biss. O Madonna tad-Duluri, ma stmerrejtx, intlib l-inkelt ġewwa dari, ma tbissirx l-fuq altari. Kollok l-ewwa, kollok tnina. U tal-Spiritu Santu. Amen. Marija Om u kull-blieder. Marija nistgħu naraw mara li għaddiet mit-tbatija, li għaddi ħafna kull-blieder, kull raġel u mara. Lil Marija narawha ferħana f'Bethlehem ta' kull blieder. Tista' tkun modell u anke kien tkun għalina fil-momenti ta' diffikultà meta nħossuna jgħinin u mdejqa u anke meta nħossuna ferħanin. F'dan ir-Rożarju irridu nitolbu għal kull persuna u nafdaw lilna nfusna lil Marija għall-esperjenza tan-nies tal-Vanġeli, l-esperjenza ta' mħabba u l-ħbiberija ta' Ġesu li jitbidna lejh biex isalvana.
l-għaraq tad-dem fl-ort tal-ġezzemani. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid fis-sema hekk ukoll fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mifrija, kulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuħ-ħġieħ Ġesu. Għaddisa Marija Mara Somalina Mimiti, bis-sawfissija tal-Notana, slima lik Marija, bil-grazzja mifrija, kulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuħ-ħġieħ Ġesu. Għaddisa Marija Mara Somalina Mimiti, bis-sawfissija tal-Notana, slima lik Marija, bil-grazzja mifrija, kulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuħ-ħġieħ Ġesu. Għaddisa Marija Mara Somalina Mimiti, bis-sawfissija tal-Notana, inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuħ-ħġieħ Ġesu. Għaddisa Marija Mara Somalina Mimiti, bis-sawfissija tal-Notana, slima lik Marija, bil-grazzja mifrija, kulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuħ-ħġieħ Bitħalek, ikollhom jaraw dawn ilhom jagħtu l-diversi forzi tal-tbatija u l-ġustizzja. Nafdawlek dawn l-ordnijiet u missirijiet li huma għaddejjin l-agonija għax jaraw lil-ulidhom f'esperjenza tal-luq u ta' ħażin. Għatu lilhom ulidna l-qawwa tal-imħabba, il-ħabba li titlob u tittama u li tkun sinjal tal-żmien jiġu flimkien. Ikun li trid mulej. Ikun li trid mulej. Fil-momenti jibsa tal-ħajja tagħna ikun li trid mulej. Meta jaħkuna il-bisa u d-dwejja ikun li trid mulej. Meta ma nkunx qed nagħtu
Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li tridiet fis-sema hekk ukoll fl-art. Obsna ta' kull matina, affrinna d-dudietna bħalma naffru l-ħati għalina, naqanniex fit-tiġri fis-steffisna mid-din. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlaparina mid-din, issaw fissija tal-mew tagħna mne. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlaparina mid-din, issaw fissija tal-mew tagħna mne. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlaparina mid-din, issaw fissija tal-mew tagħna mne. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija. Għaddisa Marija Alla, tlaparina mid-din, issaw fissija tal-mew tagħna mne. Għandhom kollha li ma tlabniex għalihom, imma li huma fil-ħtieġa tat-tagħna. Ismana nitolbu mulej. Ġesu ġiegħek jerfa' is-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Mis-sura li inti tissewi jitqaddem ismek, tiġi saltinatek, ikun triġi fis-sema hekk ukoll fl-art. Alla, tlaparina mid-din, issa fis-sija tal-lontana għadu. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija, bil-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlaparina mid-din, issa fis
fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, il-grazzja mimlija, il-mulej tiegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġub tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, il-Kapalina Mizzi, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, il-grazzja mimlija, il-mulej tiegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġub tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, il-Kapalina Mizzi, issa fis-sija tal-mewt Żmien fil-ċeġere li kien ċejjura bil-raba u għabdew bis-salib biex iġorru wara Ġesu. Fotta l-Kbira tal-nies kienet mixja warah. Fosthom kien hemm xi nisa li bdew iħaffru fuq sit-tirhom u jibku. Imma Ġesu dar leħhom u qalilhom: nisa ta' Ġerusalemm, mhux ili jibku, issa jibku lilkom infuskom u lil ulidkom. Għax araw, anki ġismin meta jgħidu din hija dik li m'għandix tfal. Jgħidu li qatt ħawlet u tidher li qatt ma reħħet. Imbagħad jibdew jgħidu l-tanti aqgħu fuqna u lill-għoliedi orġuna għax jekk dan kollu qegħdin jagħmluh lis-sob. Marija, il-grazzja mimlija, il-mulej tiegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġub tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, il-Kapalina Mizzi, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija, il-grazzja mimlija, il-mulej tiegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġub tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, il-Kapalina Mizzi, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija, il-grazzja mimlija, il-mulej tiegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġub tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, il-Kapalina Mizzi, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija, il-grazzja mimlija, il-mulej tiegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġub tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, il-grazzja mimlija, il-mulej tiegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġub tiegħek Ġesu. Gloria al Mizzi, Wara dan Ġesu li kien jaf li kollox kien mittu biex isseħħ ta' mħabba għalina l-bnedmin
Ġesu rrid jagħtina lilek bħala rigal. U jgħidlek biex ma tħaressi żjed tista' lejn ġwanni u tisimgħu jgħidlek mara hawn hu jieħdek u l-ġwanni jgħidu hawn hu jogħmok. U issa li sarna kull ma kellu waqt u abbandunat lil kulħadd hawn kemm issir Ġesu imut. Il-mort tiegħu u tal-ħajja l-Kbira. L-iraq il-ħaġer, il-qawwa tal-kitab, u l-ikber il-ħaġeta tal-kitab, ġenerosità u maħtur. Marita, kull qomra, aħna ħajkolla, u maħtura nibda, jgħid il-ċar. Sakwa tad-Duluri se tingħata l-Barka.
twelva tal-oħra bidu l-għamdara u għawna d-dew l-lejn kamra ħajja l-University Salit, insieme, lanza, soldati, sponza, biqja tal-ħal, il-libsa maqsuma f'erba' biċċiet, iċ-ċenturjun, Giuseppe Tarimalija, li kien ċarra l-sieklu, li qiegħda tara s-soldati qiegħu xi ta' Ġesu, sponza bil-ħala, għal-kelma għandi Istħajja li qiegħda tisma' l-organizzat il-binam tagħha baħar tal-isplet u rġgħat jgħid huwa kollox miżmur. Istħajja li qiegħda tisma' l-Barka l-Kbira missier bidejk li jnetti l-ispirtu tiegħi u li taraħ Naxxar rasu jmut u għaxmejn. Istħajja li qiegħda tara s-soldati jiksru saħħajn tal-żewġ ħanġalin li kienu msartin u wieħed kull naħa ma' Ġesu. U li tara li jgħid is-soldati għaddas fil-kostat li kien lanza u tistħajjel xarxier tal-għedja minnhom. Tistħajjel li qiegħda tara kulħadd il-gwerra bis-nisaa għabdalna. U għal-terremot u jħabtu fuq sidilhom jitra Inti għamiltni tista' ma tarax kemm huwa poeżija tal-użar il-tfal. U Madonna tad-Duluri, mhux il-wart, jiena fittix kan sebbaħ tagħlek u femm waħlek lill-altari. Imma xċemm minn qalbi x-xali u għordiet marrat u sfali. U Madonna tad-Duluri, dan għadis. U Madonna tad-Duluri, l-oħrajn ġew u bid-deb għamlu l-dari u fil-ħaġar sawru għal-dari. Jiena biss kont il-barrani, mingħajr bart u d-deb filani, jiena biss. U Madonna tad-Duluri, ma stmerrejtx, intlim nikket ġewwa darek, għad bissirġ l-fuq għal-darek. Kollok l-ewwa, kollok ħnina.
fl-isem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reppetilna għandih fit-twoqiet li tgħixu s-saltan għal-dejjem tal-dejjem. Amen. Ikun imbierek imbierek ġisem ħadd-istiju, imbierek Ġesu Kristu perwalla u fil-bniedem, imbierek isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb il-ħazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbierek l-Ispirtu Santu u Parakletu, imbierek bil-Kbira u Alla Marija Santissima, imbierek il-Mazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek id-Dħul tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Uomo, imbierek San Ġosef Għaru ħadd-istimu tagħha, imbierek għall-ħaġġ tal-Ġisem. Aħbar mulejn komġus kollha, semmu popli kollha, għax kbira jiddu